Fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu San Luqa iġib lil Ġesu japplika għalih il-kelma tal-profeta Eżajija li kien kiteb l-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Dejjem skont il-Vanġelu ta' San Luqa din il-bxara tixxandar mhux biss bil-kelma, bil-mirakli u bil-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, imma anki bil-kollaborazzjoni ta' 12 l-Apostlu tal-Imgħallem u ta' 72 dixxiplu li Ġesu isieħeb miegħu. Insemmilkom u nistedinkom għal 241 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-fatt fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd, ta' dan l-14 il-ħadd matul is-sena, Ġesu jsieħeb miegħu 72 dixxiplu u jibgħathom tnejn biex iħejju il-qlub tan-nies tal-bliet u l-irħula biex jilqgħu il-preżenza ta' Ġesu li b'deċiżjoni kien miexi lejn Ġerusalemm. Kien tiela lejn Ġerusalemm biex iwaqqaf is-saltna tiegħu mhux bil-forza imma bl-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib, bil-mewt u l-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. 72 dixxiplu li Ġesu jibgħathom tnejn biex juri l-qawwa tal-għaqda li ġġib ix-xhieda għalih u jħeġġiġhom biex imorru iffukati fuq ix-xandir tal-kelma. Ma jaħlux żmien fit-tislim u fit-tpaċpiċ fil-vojt imma jxandru verament il-wasla ta' Ġesu, il-wasla tas-saltna, mingħajr it-toqol tal-ħwejjeġ materjali, imlibsin allura anki b'atteġġjament ta' faqar. Hija missjoni li skont il-Vanġelu tirnexxi il għaliex it-72 jerġgħu lura għand Ġesu mimli jinferħ illi b'sempliċità kbira setgħu ixandru il-paċi, is-slim illi ġġib is-saltna ta' Kristu. U jistqarru li anki x-xitan joqgħod għalina f'ismek hekk jgħidulu lil Ġesu. Ġesu jara illi fit-twettieq u fix-xandir tas-saltna il-ħażin u l-ħażen jintrebaħ. Imma iħeġġeġ lid-dixxipli biex jifirħu mhux għax-xitan, mhux għax ix-xitan joqgħod għalihom, imma x'isimhom huwa miktub fis-smawiet. Anke llum Ġesu jagħżel lilna biex fiċ-ċirkustanzi sempliċi tal-ħajja ta' kuljum inxandru l-wasla tas-saltna tiegħu. Saltna ta' slim, saltna li tirbaħ fuq il-ħażin u l-ħażen. Kemm aħna lesti nikkollaboraw għax-xandir ta' din is-saltna tal-Imgħallem tagħna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-slim tiegħu.